Il-Primawla tal-Qorti Ċivili qalet li għandha dritt tisma' każ fejn persuni implikati fl-iskandlu taż-żejt qed isostnu li m'għandhomx jiġdu quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi. Għalhekk ċaħdet l-eċċezzjoni mitluba mill-Speaker tal-Kamra u ċ-Chairman tal-PAC fil-konfront ta' Frank Sammut, Anthony Cassar u Francis Portelli, 3 persuni li għaddejjin proċeduri kriminali l-qorti f'kawżi dwar l-iskandlu taż-żejt. It-3 irġiel isostnu li għandhom id-dritt li jibqgħu sikta jew li ma jidhrux quddiem il-Kumitat għall-Kontijiet Pubbliċi dwar l-iskandlu taż-żejt. Però l-Speaker Angelo Farrugia kien ta' ruling li dawn kellhom jidhru quddiem dan il-Kumitat. L-avukati tagħhom sostnew li dan imur kontra d-dritt fundamentali tal-bniedem li jibqgħu sikta sabiex ma jinkriminawx lilhom infushom. Kien għalhekk li fetħu kawża fil-Primawla tal-Qorti Ċivili biex ir-ruling tal-Speaker ikun iddikjarat li jikser id-drittijiet tagħhom. F'dan il-punt l-Speaker u ċ-Chairman tal-PAC Jason Azzopardi resqu eċċezzjoni fil-qorti bl-argument li din tal-aħħar m'għandix il-ġurisdizzjoni li tiddeċiedi fuq ruling tal-Speaker. Iżda din tal-aħħar b'deċiżjoni tal-imħallef Joseph Zammit McKeon iddikjarat li l-Parlament jista' jirregola l-proċeduri tiegħu sakemm ma jmurx kontra id-dispożizzjonijiet tal-Kostituzzjoni li jipproteġu id-dritt ta' smigħ xieraq.